It-Tim Nazzjonali tal-Futbol Tan-Nisa ta' taħt is-16-il sena ħarġu bid-data trombi mill-Uefa Youth Girls Development Tournament kif rebħu kull logħba li kellhom u klassifikaw l-ewwel fil-grupp tagħhom. It-tim Malti rebaħ kull logħba b'mod konvinċenti kif it-tliet logħbiet skurjaw 16 gowl u qalaw biss gowl wieħed. Rebħu kontra l-Ġibilta 5-1 u kontra l-Andorra 7-0 fil-waqt li l-aktar rebħa riċenti ġiet kontra l-Albanija bl-iskor ta' 4-0. Waqt żjara fil-Berġa ta' Kastilja l-Prim Ministru Joseph Muscat faħħar l-impenn, id-dedikazzjoni u s-sagrifiċċju ta' dan it-tim. Qal li jinsab konvint li l-ikbar suċċessi f'Malta f'livell internazzjonali f'dak li għandu x'jaqsam ma' futbol se jinkiseb l-ewwel mit-timijiet tan-nisa. Ma' News, id-direttur tal-Futbol Tan-Nisa fih dan l-MFA, Pierre Brincat, tkellem dwar l-appuntamenti li jmiss għal din l-iskwadra. Fadlilna x'naqtfu għax issa l-qualifiers ġejjin huma ta' livell ħafna iktar ogħla, ma ġejjin ma' Franza, Iceland u Belarus li huma ta' livell ogħla ħafna, ġifieri rridu sajna mal-art, nippreparaw u nippruvaw dejjem nitilgħu bil-mod il-mod. Tkellmet magħna wkoll il-kapten tat-tim nazzjonali li deskrivet din l-esperjenza bħala indimentikabbli u tenniet li mhux dejjem faċli toħloq bilanċ bejn il-ħajja skolastika u dik sportiva. Madankollu saħqet li b'determinazzjoni u sagrifiċċju il-ħolma tagħha qed issir realtà. Hija diffiċli ħafna. Ħafna minnha jkollna training 5 darbiet fil-ġimgħa u jkollna lob darbtejn fil-ġimgħa, ġifieri kuljum xi ħaġa. Tkun taf li tittaħdem għalli tagħmel prijoritajiet u tagħmel sagrifiċċji u ma tistax toħroġ kuljum u toqgħod attenta ma fl-aħħar mill-aħħar worth it meta jkollok esperjenzi bħal dawn. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima saħaq li għalkemm qatt ma huwa biżżejjed dawn ir-riżultati jkomplu jikkonfermaw progress fil-qasam sportiv f'pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.